Il-kap tal-Oppożizzjoni għamilha ċara li meta jkun ikkonfermat li gideb dwar il-każ Egrand hu mhux se jerfa' responsabilità politika. Dan għamlu f'dissett meta mistoqsi dwar is-suġġett. Tiegħed li kellu jistenna r-riżultat tal-inkjesta. L-inkjesta ma nafux meta ħatagħlaq ta' fint l-inkjesti jieħdu fit-tul u jiena informati li f'din l-inkjesta il-Maġistrat Buġejja anke sejjaħ esperti barranin biex jgħidu fl-inkjesta ġifi ħatuħu pjuttost naħseb fit-tul. Imma x'jiġri jekk minn issa sal-elezzjoni jew wara l-elezzjoni toħroġ l-inkjesta tal-Maġistrat Buġejja u jiddikjara li ma kienx hemm verità fl-allegazzjonijiet dwar Muscat u martu li tagħmilthom tiegħek fil-verità. Li kieku l-akkuża qabad uvvinta minn żniedu Simon Busuttil jien. Li kieku tajt fiha ma fijiex il-mistoqsija tiegħek tajt li allura issa mela jekk ma tirriżultax erfa' r-responsabbiltà inti ma di mhux akkuża illi jien qed nagħmilha. Il-programm dis-set iddiskuta fid-dettall allegazzjonijiet fil-konfront tal-Prim Ministru u l-Prim Ministru kien ċar ħafna dwar xi pretendi mill-kap tal-Oppożizzjoni meta toħroġ il-verità. Żewġ affarijiet, tkun xi tkun il-kariga tiegħu jirreżenja minn dik il-kariga, jiġifieri jekk ikun Prim Ministru nistenneħ li jirreżenja immedjatament minn Prim Ministru. Jekk ikun għadu kap tal-Oppożizzjoni jirreżenja minn kap tal-Oppożizzjoni. Jekk ikun membru parlamentari jirreżenja minn membru parlamentari u jitlob skuża pubblika għal din il-kalunja illi hu oġbu li jirkeb fuqha b'mod kodard u mbagħad meta issa qiegħed naħseb jinduna li kienet sempliċement kalunja qed jipprova b'mod meskin jiskiva jersaq ftit il-bot minnha ma xorta juża. Iżda din l-isfida Busuttil ma jridx jitħilha, saħansitra qal li jekk ma jinstabux provi xorta Joseph Muscat ikollu l-problema. Il-fatt li Dr. Busuttil qed teskludi li terfa' r-responsabilità tiegħek jekk mill-inkjesta ma jirriżulta xejn. Għax kollox s'issa għandna opinjoni u opinjoni. Jiena nemmen irid nara l-inkjesta u nara x'ħadd tgħid l-inkjesta fid-dettalji tagħha. Ma tħoss li tista' tiġi implikat f'gidba u jekk bil-banda l-oħra ma jirriżultax u inti tkun Prim Ministru. Jidher il-gvern tiegħek ikun imwieled fuq gidba fuq frejma. Ħanajdlek. Anki jekk ejja ngħidu għall-grazzja tal-argument illi ma jinstabux dawn il-provi, għall-grazzja tal-argument. Joseph Muscat ikun daħal f'din is-sitwazzjoni u stess. F'dissett anke fuq dan il-punt, il-Prim Ministru kien iktar ċar u deċiżiv. Naħseb ukoll wieħed ikun inġust li ma jiftakarx li dan il-gvern neħħa il-preskrizzjoni fuq il-politiċi. Ġifieri jekk jien għamil xi ħaġa ħażina li kieku ritt naħbi ma kontx inneħħi il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi għax ngħid wara 10 snin ma jista' ħadd ifittixni bil-qorti minflok jien il-Prim Ministru li neħħejt il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi.